Irridu lil dal-pajjiż intuħ direzzjoni ċara. Għaliex iż-żgħażagħ tagħna li jixtiequ jippjanaw il-futur tagħhom f'pajjiżna, jixtiequ jaraw illi pajjiżna se jkun qed jimxi fit-triq it-tajba. U allura din it-taqtih ta' qalb li hawn illum li għandhom l-SMEs, in-negozji żaru medji, li għandhom l-FDIs dak li jinvestu f'pajjiżna, li għandhom iż-żgħażagħ kif semmejt inti, li għandhom setturi oħrajn tal-popolazzjoni li mhux qegħdin jaraw li pajjiżna għandu futur, l-ewwel ma rridu nagħmlu rridu ntuhom is-serħan tal-moħħ li magħna fil-gvern ser ikollhom futur. Kienet din waħda mit-tweġbiet tal-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt diskussjoni fil-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali mmexxija minn Lourdes Pulicino fejn li ġurnalisti minn kmamar differenti tal-aħbarijiet staqsew numru ta' mistoqsijiet. Kien hawnhekk fejn wiegħed li gvern ġdid nazzjonalista jerġa' jagħti lura is-sena żejda bolla li ħadlek gvern Laburista biex tieħu il-pensjoni sħiħa. Jekk ma tix taħdem dik is-sena żejda, ivvota l-Partit Nazzjonalista għax jiena se tkun waħda mill-ewwel affarijiet li sejrin innaħħu. Għall-mistoqsija tal-ġurnalista Ruta Majra mill-PBS dwar il-kostruzzjoni, Bernard Grech qal li l-iżvilupp dejjem kien wieħed mill-punti importanti biex pajjiżna mexa l quddiem. Iżda kull żvilupp u avvanz ma jistax isir skapitu ta' ħadd ieħor. Pajjiżna jrid jiddeċiedi x'irid ikun. Irid ikun pajjiż ta' kwalità kif nixtiequ aħna, jew irid ikun pajjiż li jagħmel kollox u jipprova jakkomoda l-kulħadd u fl-istess ħin qiegħed jeqret il-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. Bernard Grech qal li huwa qatt mhu se jaċċetta li jinbidlu l-pjani lokali sempliċement biex jaqdil il-persuna waħda iżda b'differenza se jkun qed jagħmel studju skont kull lokalità għal żvilupp sostenibbli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa għandu obbligu li jiltaqa' ma' kulħadd iżda qatt mhu lest li jagħmel qbil ma' persuni li għandhom skopijiet personali biss, tant lest ikun kritiku. Dan indirizzah wara mistoqsija mill-ġurnalista tal-Malta Today Marianna Kalleja. Mhux se nagħmel xejn biex nimxi l qudiem jien għaskapitu tal-familja tiegħi. Huwa il-pjaċir tiegħi anzi li nara l-familja nazzjonalista mixja l-qoddim u qegħdin nagħtu tama lil poplu Malti u Awċi kollu. Kumment bit-tweġiba l-mistoqsija tal-ġurnalist Matthew Xwiereb minn Newsbook brabta ma' sħariġ li saru fl-aħħar xhur. Kien hawnhekk fejn Bernard Grech ippreżenta qatt ta' soluzzjonijiet li l-Gvern ta' Roberta Bela qed jonqos milli jindirizza kwistjonijiet f'setturi Malti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa se jibqa' jaħdem mal-politika tat trasparenza sabiex ikun hemm reazzjoni ċara mal-poplu Malti u Awċi. Mela n-nies l ma jridu huwa direzzjoni, jafu fejn irridu nieħdu l-pajjiż u fejn se nieħdu l-pajjiż. L-ewwel ħaġa mhux se nħallu lil pajjiżna jiddependi biss fuq l-importazzjoni tal-ħaddiema barranin. U quddiem dan wieħed direzzjoni ċara għal pajjiżna. Kull ħaġa li nagħmlu tkun f'direzzjoni ta' standards, f'direzzjoni ta' kwalità, imma f'direzzjoni ċara waħda. Mhux gvern li daqqa jgħid mod u daqqa jagħmel ieħor kif huwa dan il-gvern. Brabta mal-proċess tal-Segretarju Ġenerali ġdid, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab f'ħidma sabiex fi żmien li ġej il-persuna ġdida tieħu dan l-irwol għal direzzjoni ċara u ta' trasparenza.